Li taħt l-amministrazzjoni preżenti pajjiżna mhix il-qudiem ma hemm ebda dubju. Iżda minkejja dan jeżisti tħassib li l-ġid ma kienx qed jasal għand kulħadd. Fil-Parlament fisser dan il-Prim Ministru Joseph Muscat li ma qadx lura milli jirrimarka kif dak għall-2017 huwa budget soċjali. Sostna li wara li l-Gvern stabilizza, kabbar u ħajjar iktar nies jaħdmu, kien wasal iż-żmien li jkunu mejjuna aktar minn qatt qabel min kien l-iktar fil-bżonn. Dan kien wieħed mill-ikbar proġetti, mill-ikbar eżerċizzji ta' wealth redistribution u ġustizzja soċjali li kien hawn in living memory, Sur President. Budget illi b'differenza iżda minn eżerċizzji normali ta' redistribuzzjoni ta' ġid ma ħa mingħand ħadd. Imma tal il-kulħadd, Sur President. Spjega kif dawk li qegħdin fuq il-paga minima u li għandhom dħul baxx qed igawdu mill-in-work benefit, għajnuna supplementari u l-aġġustament għall-għoli tal-ħajja. Dawn flimkien ma' miżuri oħra se jwaslu biex iktar familji jgħixu aħjar. Koppja li t-tnejn jaħdmu bil-minimum wage u b'żewġ titfal. Min jaf kemm hawn minnhom li qed jarawna. Dawn din iż-żena ħajkunu żdiedu b'564 € fis-sena, Sur President. Is-sussidju tal-kera, jekk kienu jieħdu fil-livell ta' 39 €, is-sussidju tal-kera ħankunu żidnihom b'2000 euro oħra, is-sussidju tal-kera. Allura familja bħal din li b'kollox marret aħjar b'2000 u kważi 600 €. Kważi 15% ta' dħul tagħhom fi kliem ieħor għal kull 100 € li kellhom is-sena li għaddiet issa ħajsibu ruhom 115 €. Daqshekk għamilnielhom differenza lil dawn il-familji. U l-istess familja li kieku hemm il-kap tal-oppożizzjoni fil-gvern kieku għadha tħallas 224 € taxxa fuq il-minimum wage tagħha. U bħalma gawdew il-familji, gawdew il-pensjonanti. Il-gvern ta' qabel x'għamel? Żied il-bolla u għolla l-età tal-pensjoni. Aħna laħ nerġgħu inżiduha l-bolla minkejja li kif dħalna f'din leġislatura kellna rakkomandazzjoni ċara anke mill-Ewropa u kellna nikkonvinċu. Rakkomandazzjoni ċara li kellna nżidu l-età tal-pensjoni mill-ġdid. Ma għamilnijiex. Minflok żidna il-pensjonijiet. Dwar il-fond ta' 8 miljun € li huwa mirat li jindirizza diversi inġustizzji li saru fil-passat, Muscat qal li ħsibu li dawn ikunu solvuti fuq medda ta' snin.